Min Fiera Roma fejn Sigma qed tiġbor l-aqwa ismijiet fl-industrija tal-iGaming, il-Maltin qed juru li anke jekk l-avveniment isir barra minn xtutna, l-influenza tagħhom tibqa' tħossa kullimkien. Għadd kbir ta' kumpaniji Maltin fosthom tal-iGaming, tal-marketing u ta' sistemi ta' pagamenti attendew bħala eżibituri u parteċipanti f'Sigma. Oħrajn kienu involuti fl-organizzazzjoni u l-koordinazzjoni tal-avveniment. Bekk, minkejja l-bidla fil-post, Malta baqgħet fost l-aktar pajjiżi b'influenza f'dan is-settur globali. Infatti hawn Malta ġewwa Ruma illum. Tajjeb li nifhmu li s-Sigma bdiet minn Malta, imprenditur li huwa Malti, u s-suċċess kien kollu għas-suċċess li bnejna bħala fl-ekonomija tal-iGaming. Għandna ekosistema li tista' tgħid l-ikbar fid-dinja, l-ikbar ġurisdizzjoni tal-iGaming, allura hija naturali li jkun hawn ħafna Maltin hawnhekk, mhux biss jaħdmu imma wkoll konsulenti Maltin min-naħa legali wkoll u kollox qiegħed imdawwar ma' Sigma. Dal-aħħar 3 ġimgħat tlajna grupp ta' nies ta' madwar 30 ruħ fejn involvejna ruħna f'setturi differenti li għandu x'ismu ma' Sigma, fosthom l-staging, l-audiovisual, il-stand building, merchandising, fejn bażikament għalkemm l-attività ma saritx ġo Malta, ingħatatilna l-opportunità li naħdmu xorta mal-klijenti tagħna ġewwa Sigma, però ġo l-Italja. Apparti minn hekk, infattħuna numru ta' bibien għax ovvjament qegħdin nespandu wkoll l-orizzonti tagħna qed nespandu l-partnerships tagħna anke ma' kumpaniji oħra Taljani u allura din nistgħu narawha wkoll bħala opportunità ta' tkabbir u business development. Aħna nistidejt li konna din mill-bidunet meta tistidejt din il-ħolma bdiet fit ma' Sigma fejn bdejna naraw eżattament dizinjar kollu tal-floor plan, il-swali kollha li ħajintużaw, l-stages li ħaj jimbnew. Statejt konna hekk mill-bidunet rajna li kemm mill-pjanar kollu tal-fiera, kif ukoll il-completion u l-esekwzzjoni kollha tal-fiera u tal-istens kollha saru kollha fil-ħin, kif ukoll loġistika kollha tinvolvi tista' tgħid il-kobor huwa enormi tal-post. Sigma Central Europe mhijiex biss wirja ta' prodotti u servizzi ġodda, iżda wkoll pjattaforma ta' riflessjoni u diskussjoni dwar kif it-teknoloġija, ir-regolamentazzjoni u l-AI qed jerġgħu ifasslu l-iGaming globali. Francesca Tard minn Ruma għal TVM News.